Il-fatt li l-kumpanija Stewart iddikjarat profitti ta' miljuni u għada sal-ġurnata tal-lum ma lestiex l-isptarijiet kif suppost ifisser li hemm xi ħaġa ħażina. Ex-qar l-avukat Edward De Bono li kien żvelat li l-kumpanija Stewart għamlet profitt ta' 6 miljun euro minkejja li kienet qalet li ċerti kwistjonijiet li kien hemm fil-kuntratt li kien sar dwar tmexxija ta' l-isptarijiet kienu wasluha f'sitwazzjoni li ma setax tagħmel qlieħ. Qabel is-sena 2020 għaddew miljuni kbar ta' euro fidejn il-korrotti. Jiġifieri minflok illi l-flus intefqu biex jirranġaw l-isptarijiet tagħna, il-flus spiċċaw fidejn il-korrotti. U l-fatt li llum iddikjaraw profitti ta' miljuni u għadhom sal-ġurnata tal-lum ma lestowx l-isptarijiet tagħna kif imiss, imma huma biss postijiet bħal San Luqa, Karen Grek fejn jabitaw il-ġrieden u mhux biżżejjed u ta' dinjità għal persuni, dan ifisser li hemm xi ħaġa ħażina. It-Times of Malta żvelat li għal dawn l-aħħar snin Stewart ilha tinsisti li l-kuntratt li għamlet mal-gvern kellu bżonn jerġa' jiġi negozjat minn ġdid. Iżda minkejja din l-istqarrija l-audited accounts għas-sena 2020 urew li din il-kumpanija xorta rnexxielha tagħmel profitt. Il-kumpanija inizjali li ħadet taħta t-tmexxija ta' l-isptarijiet Vitals kienet irreġistrat miljuni ta' euro f'telf matul is-sentejn li damet tmexxi l-isptarijiet ta' Għawdex ta' St. Luke's u ta' Karen Grek. Qabel l-2020 il-flus spiċċaw fidejn nies li avvantaġġaw lilhom infushom fuq dan il-poplu Malti. U wara l-2020 Stewart minflok obbligat li mexxiet skont l-obbligi tagħha u ċoħe irranġat l-isptarijiet tagħna iddikjaraw profitti għaskapitu tal-poplu tagħna. Kellem ma' Stewart qal li riżultati finanzjarja l-2020 huma turija ċara ta' ħidma intensiva li saret fil-mod ta' kif joperaw anke minkejja dak iż-żmien id-dinja inkluż Malta kienet għaddejja mill-pandemija tal-COVID. Minkejja dan il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana s-sena l-oħra kien akkuża lil din il-kumpanija li kienet naqset milli tagħmel l-investiment neċessarju biex ittejjeb il-faċilitajiet u s-servizzi fit-l-isptarijiet. F'kummenti l-avukati tad-direttur ta' Vitals Ramtu Miluri tal-Times of Malta għal il-kumpanija Amerikana kienet taf għal xi ġdieħla. Sostna li l-fatt li Stewart qed twaħħal fil-VGH huwa tentattiv biex tiddevja lil pubbliku mill-kritika li kienet qed tirċievi Stewart. Id-deputat nazzjonalista Adrian Delija kien fetaħ kawża l-qorti sabiex dawn it-tliet sptarijiet jingħataw lura lill-poplu Malti. Dan kif din il-konċessjoni fallit milli tilħaq l-obbligazzjonijiet li kellha. Il-pożizzjoni hija l-istess. Qabel l-2020 il-flus spiċċaw fidejn il-korrotti. U wara l-2020 spiċċaw fidejn Stewart mingħajr ma huma għamlu l-obbligi tagħhom versu l-poplu Malti. U dan huwa ħażin, dan irid jiġi imwaqqaf mill-aktar fis u ma jistawx ikun li nkomplu għaddejnek li l-isptarijiet tagħna jkunu fidejn nies li mhumiex lesti li jagħmlu l-obbligi tagħhom versu l-poplu Malti.